F'Marzu 2013 fuq ir-Reġistru tal-Qatt kien hemm 7,350 persuna. Frar li għadda fuq ir-Reġistru tal-Qatt kien hemm biss 2,766 persuna. Dak ta' frar li għadda kien lanqas ammont ta' nies jirreġistraw mindu bdew jinġabru dawn il-figuri fis-snin 60. L-istatistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tfisser li taħt din l-amministrazzjoni bħala medja kull jumejn 6 persuni li kienu qiegħda sabu xogħol. B'kuntrast matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti bħala medja kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa tirreġistra. It-tnaqqis qawwi fil-qatt qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ kien hemm tnaqqis ta' 897 mill-bidla fl-amministrazzjoni. Kien hemm ukoll tnaqqis ta' 1733 persuna f'dawk qiegħda ta' età ta' 45 sena jew aktar, kategorija ta' nies qiegħda meqjusa fost l-aktar eskluża mis-suq tax-xogħol. In-numru ta' wċin jirreġistraw għax-xogħol naqas għal 521 jew 30% anqas minn tmiem l-amministrazzjoni li għaddiet. Matul il-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti l-qatt f'Għawdex kien tela b'2%. Suċċess ieħor li nkiseb kien fir-rigward ta' dawk b'diżabilità bla impjieg. Fi frar dawn kienu naqsu għal 307 minn 564 fil-bidu ta' din il-leġislatura. F'istqarrija l-Gvern qal li l-fatt li pajjiżna sa issa ra n-numru ta' dawk jirreġistraw jaqa' b'62% huwa l-aqwa ċertifikat li Malta għandha ekonomija fejn il-ġid qed jasal għand kulħadd.